Il-ġimgħa filgħodu tħabbret il-mewt tal-imprenditur u eks viċi sindku ta' Sliema Silvio Zammit fl-età ta' 57 sena. Silvio Zammit kien akkużat kompliċità fuq tixħim ta' 60 miljun euro minn kumpanija Svediża tat-tabak. Dan il-każ immur lura għall-2012 fejn fih kien allegatament involut l-eks kummissarju Ewropew għas-saħħa John Dalli. Silvio Zammit kien akkużat mill-prosekuzzjoni li kien involut ukoll f'dan il-każ. Dan wara investigazzjoni mill-Uffiċċju Ewropew ta' kontra l-frodi Rolaf dwar l-iskandlu tat-tabak snus. Din l-investigazzjoni li damet 4 xhur waslet għar-riżenja ta' Dalli minn Kummissarju Ewropew. Silvio Zammit kien kanvażer ta' John Dalli u anke ta' ex-Ministri Nazzjonalisti oħra fosthom Michael Refalo u Michael Frendo. Zammit kien magħruf li kellu restorant f'ta' Sliema fejn kien intqal li kien hawnhekk fejn jipprova jixxaħħam mill-kumpanija Svediża Swedish Match f'dan ir-restorant biex permezz ta' Dalli jinfluwenza tibdil ta' liġi Ewropea biex titneħħa il-projbizzjoni tal-isnus. Brabta mal-każ tal-isnus fix-xhur li għaddew il-Qorti Kostituzzjonali kienet iddeċidiet li d-drittijiet kostituzzjonali ta' Zammit kienu ġew preġudikati dan wara dewmien ta' proċeduri fil-qorti. Silvio Zammit kien ukoll President Onorarju tas-Soċjetà Mużikali San Girgorta ta' Sliema.